Jiena nużaw it-telefon għal-Madonna. Jiena nużaw it-telefon. Jien ħallas tal-iżi lajn, orrajt? Ersaq li mill-Libanofs. Aw, sex! Titem morru ximkien il-lejla. Aj, ma xena mill-lek. Tejn il-telefon. Ha, ħawdu. Jek joġbok, irġa prova aktar tard. Aw, sex! Int lesta jew. Fox l-Inglizati għajja għammarru. Xizzoppettajt għal-Madonna. Zaffax naddek ma noħorġux għal-Madonna li nestennik nofseja? Ejja, ha, umbrella. Ha, ha. Ejja, għax naħseb għamil xiet għal-lejla. Ejja. Ejja, ha, għax il-Madonni fox il-ba superstizzjonijiet. Daw kollha ħmerijiet. Sorry? Popeye, I'm not going out with you today. Away! Ejja, anke għattostak f'sormok l-ostja. Għara kemm muħellu miskin. Le, l-ħuta, le! Jekk ritt il-ħut, stajt mortant konis fixxop għawek, fl-axħar triq. Alevja! Ejja, ra kemm min taddaq fil-mera. And I never want to see you again. Bżob zaħir ma tamel xej, sieħbi. Foxa moħxi l-ostja dak il-liba. Kif kontet nejlek għandi supra mill-ġodda. F'kemmu sabiħ, armat, bil-rimmijiet, bil-neon, sanarjulek, ta' Għara naħseb għadda xie ziemen mena, Olive.
Issa min għandu zobbu zaħir, my friend. Qabbad lek sigara ġbejn, trejt? Għanzi tlieta. Kif kontat neħlek tajtu d-daqqa ta' ponnu tajjartu għantall-ostja. Dejt ħażin. Min hemm red naħdi.